Antonello Bella jissalmilkom u jagħtikom merħba d-design program mis-sensiela botta u risposta lejla l-ura live, lejla l-ura ħansejfu hekk webcam disponibli għal sant ukoll tistgħu tgawdu wkoll fost il-ħafna tuq ta' sħabi wkoll dan il-wiċċ li minnu kun nista' nippreżentalkom dan il-programm. Ikun il-mod tajb ngħidu li risqin għal-100 ma tfadlilna ftit ħorx naqtfu. Miegħi biex jassistina din l-ewwel parti tal-programm din taraw lil Mark Xkempri, il-viċi editur tal-paġna. Mark insellimlek. Insellem lilek u kemm il-Ġuli li naraħ biss il-ground u ex kollega tiegħi Renato, insellmilkom it-tlieta li intom ċoe. Mela, nfakrukom ukoll qegħdin live għal kull min jixtieq jintervjeni matul dak l-andament li ħan iddiskutu llejla, imma biex naraw naqra x'temi ser ikollna matul dan id-disejn programm mis-sensiela botta u risposta. Ħalli nħallu f'lejla sertana Martina Filletti biex tgħidilna ftit llejla ser niddiskutu bħala temi prinċipali. Martina f'dejk. Fil-programm tal-lejla, aħna ser niddiskutu 3 punti tad-deb għal-Hibernians, City umiljati ġewwa l-Emirates, il-ħin miżjud isalva lil Simone Inzaghi. Mela kif qegħdin taraw ser niftħu l-ewwel parti tal-programm billi nitkellmu fuq waħda mit-tliet logħbiet ewlenin li kellna fit-tmiem il-ġimgħa fil-kampjonat fis-Six Sports Malta Premier u għal dan il-għan miegħi fuq il-penni lejla għandna lil Renato Vella, partitarju ta' Slima Wanderers, u lil Julian Galgas li huwa l-kap tal-Paula Boys Fitz Ultras li minn hawn insellem u nirringrazzja tal-li l-lejla ingħaqdu magħna. Xtaqt billi nibda billi forsi nħu kumment ġenerali fuq il-logħba sew minant Renato kif ukoll minant Julian. Renato, kontu hom, tibda int. Konnu hom urejt. L-ħaġa grazzi tal-li oġbok terġa' tistedinni, nsellem il-Julian għallu għalja ma nafuċu għadni entajt mi ftit u nefejta bejnietna. Mark, kif għallek ex-kollega u nirringrazzja lilek, ovvjament meta niltaqgħu l-ground niddiskutu ovvjament il-futbol Malti qiegħed veru għal-qalbna. Il-logħba bħala logħba jiena għalija nemmen naqshom Mario żgħir nista' ngħid li il-ħibs ma serqu xejn. Ngħid il-verità ġifieri kont tat-tim tiegħi imma kieku spiċċat fidru naħseb ukoll l-istima ma kienu jiserqu xejn laqqas. Kienet logħba ta' kienet tedjanti, anzi kien waħed naħseb waħda mill-iktar lobbiet ħadd biex nara għax rajt it-tim tiegħi. Imma kienet logħba li tat spettaklu lil min kien il-ground. Il-ballun tilgħu nieżel. Naħseb jiena u intu konna qegħdin fejn xulxin qalbna ma kienx ħatiqa żgur. Anzi bdiet ħabbat naħseb iktar mill-suppost. Allora konna qed ngħidu konna fejn xulxin, kollu niddiskutu jiena u inti anke fuq azzjonijiet li ġraw. Le bħala logħba kienet interessanti, li tkun interessanti se ma ħibs. L-aħħar jgħid nisegwi ġifieri l-logħbiet kollha imma se ma ħibs no pjaċir nisegwiha. Għandek xifna segret u ħadu pjaċir bija Julian speċjalment li jiena tifel mir-Raħġdid ukoll. Meta tkantaw ta' it-tfal ta' Raħġdid kollha tissemmu lilu wkoll ma rapporta stima. Le, logħba interessanti, logħba bilanċjata, se titmarret fuq kull naħa, imma il-logħba titrawha bl-iżbalji wkoll. Naħseb it-tim tiegħi jiena għamel l-iktar żbalji milli jagħmlu il-Hibernians. Allura kien ħaqhom li jieħdu 3 punti f'din il-partita. Ħajja naqfaw issa x'inkellmu qasej. Julian. Naħseb li kif qal Renato naħseb li l-logħba tiġi karatterizzata mill-iżbalji u mill-episodji. Naħseb li din logħba kif qal Renato Slim għamlu ħafna iktar żbalji speċjalment difensivament milli kemm għamlu Hibs. Naħseb li Sliema difensivament
kienu taħallu daqxej ta' gaps u l-ħibs approfittaw tajjeb minn daw l-episodju, minn daw l-azzjonijiet. Apparti mill-episodji fl-opinjoni tiegħi naħseb li ħibs anke meta tqis il-prestazzjoni kontra Marsa Xlok li fl-opinjoni tiegħi ma kienx waħda. Naħseb li kien hemm qabża naħseb li l-performance tal-logħba kontra Sliema kienet performance tajba ħafna. U naħseb li kif qarrena ma sraqna xejn li rbaħna din il-partita. Sliema lejn l-aħħar ovvjament bdew jafsu ħafna biex iġibu l-gol ta' draw, però l-ħibs kienu defensivament naħseb il-kollettiv fil-kollettiv ħibs konna tajjeb f'kull dipartiment, kontrollajna l-logħba u konna tattikament disciplinati ħafna sabiex stajna nżommu dak ir-riżultat. Kan nazzjoni oħra konna din 3-1 minn fuq fej stajna anka nagħmluhom fuq 4-1 minn fuq. Kellna open chance ta' Alex Bruno ġew waħdu mal-goler ta' Sliema, però l-logħba hija dik. U naħseb illi all in all kienet logħba pożittiva ħafna t-tim tagħna. Jiena naħseb li il-key point f'din il-logħba kien l-spazji vojta li Sliema Wanderers ħallew matul id-9 minuta li fil-ferma tiegħi naħseb li kienu strumentali biex ħibs jabbu dan il-konfront. Ma nafx Renato Ġulien taqblux miegħi. Iva, efem li kien hemm episodju ieħor ukoll ta' offside ukoll qalu lilhom li kien dubjus ħafna u probabbilment ma kienx offside huma dik hija ġudikat tar-referi dak il-ħin għax kieku kienet teqleb il-logħba għax minn 2-2 ġejna 3-1. Ma efemni, bħala difiża naħseb anke tkellem il-coach wara l-logħba f'intervista qasira qal u stess jiġifieri ammetta li matul l-istaġun kellna difiża minn beda il-lig issa ġifieri mal-opening round. Id-diviża tagħna kienet soda u ftit għal goals. Jiġifieri kienet kważi il-logħba kien imħassab ħafna l-coach fuqha kif lajna dak it-3 goals. Anke seta' kif qal saħibna Ġulien raba gowl seta' ġie faċli. Ġie faċli fimha. Darba kważi nista' ngħid li tilef ċans il-plejer tal-ħibs mhux laqgħu il-goalers tafgħu ġo fiha, ġifieri kieku ma tafgħu ġo fiha kien jiskurja żgur imma rraviljat il-coach jiġifieri u rrabjat bil-difiża li kellna din id-darba. Ma mbagħad infaħħar ukoll nofsi ground u anke fuq li anke Vito Plut terġa' ikun dik il-Vito Plut li konna snin narawh jilgħab għal vorjet jikber qed jimmatura u ġibna ġdid ukoll maksum li jidher li hu plejer intelligenti u jista' jagħmel effett ukoll fil-partita. Imma l-ħalbienes minn l-oħra ħadd peċin nisma' l-bieraħ kien hemm programm illi kellkom labu b'4 difensuri fuq wara, il-sinjali li kontu tibżaw tagħrif il-kelma biża' xejn ma kontu qed taħsbu li s-Sliema ħajattakkaw iżjed affarijiet, ħadd peċin ħafna nisma' li l-4 difensuri kienu kollha Maltin. Jiena nemmen ħafna biż-żgħażagħ, is-Sliema qed jintroduċa ħafna żgħażagħ, ħibs m'għandix dubju li dejjem introduċew żgħażagħ jiġifieri hija xi ħaġa sabiħa u hemm timijiet oħra wkoll qed jintroduċu żgħażagħ ma ħadd sorpriża ma ndunajtx jiġifieri illi kellkom erba' fuq wara li kienu kollha Maltin. Jiġifieri kienet xi ħaġa sabiħa li qed nuru li aħna żgħażagħ Maltin in-nursery qed tipproduċi difensuri ukoll żgħażagħ bħalma nsemmu wkoll l-Żvenċeri qed jistemma ħafna fuq l-aħbari ta' Ħamrun bħal plejer tal-logħba wkoll issa biex tieħu plejer tal-logħba kontra Birrikara u għadu f'dik l-età tajna l-età 18 sena
Żbalja kien ta' 16 sena, hija xi ħaġa sabiħa li jiġu introdotti ta' żgħażagħ fid-difiża ikollna difiża sola wkoll. Ġuli, kummenti tiegħek fuq l-ispazji vojta jekk Kif qal Renato, il-logħba dejra ġifieri li l-Sliema ħallew ħafna spazji fil-logħba u l-Ħiebs approfittaw tajjeb mill-iżbalji li għamel it-tim avversarju. Ġifieri naqbel ma dak li qal Renato, ġifieri li naqbel li kien hemm dawk l-ispazji li l-Ħiebs approfittaw minnhom. Ġifieri Jiena naħseb ukoll Julian. approfittaw minn dawk l-iżbalji, sorry? Naħseb Julian, naħseb il-differenza tal-rajt bejn Ħiebs u Marsaxlok u Ħiebs u Sliema. Ekku, kif semmejt l-ewwel bil-logħba bejn Ħiebs u Marsaxlok. Sorry, ma l-iktar logħba medjokri li rajt kienet Ħiebs Marsaxlok s'issa. Mhux il-Ħiebs naħseb qatt ma kellhom ċans li jieħdu xi ħaġa minn dik il-logħba. Mentri meta ġejtu biex tilagħbu magħna. Infatti f'intervista li kien hemm ekku. F'intervista li kien hemm wara l-logħba tkellem ukoll l-assistant coach tal-Ħiebs Ryan Police u qal l-istess kliem li saqsewh jekk ħasibx jekk f'xi ħin fil-partita ħasibx li għandna ċans inġibu draw pereżempju. U risposta tiegħu kienet illi ma kienx qed jemmen li jiġifieri il-qabża kienet kbira ħafna fil-li ma tistax tiskorja gol f'ħaf sħiħ kontra Marsaxlok u fil-li tiskorja tlieta kontra t-tim tajjeb ħass li ma tajjeb li minn jgħid ġifieri għal-lavorja kontra t-tim tiegħi illi l-Sliema jekk minn isser żball konna ma jarbulhom iktar minn 3 snin. Ġifieri Mela Mark, l-ewwel kummenti tiegħek fuq din il-logħba forsi għandek xi domandi minn naħa tiegħek għal Julian u Renato jekk jogħġbok. Ara, l-ewwel kummenti tiegħi dwar din il-logħba li rajta stax inkun preżenti il-ground imma rajta fuq il-mezzi tax-xandir. Ngħid li kienet logħba pjaċevoli għal partitarji newtrali żgur 100% bil-ballun tiela u nieżel. Minn Sliema għaġbuni flat negattiv, l-iżbalji negattivi speċjalment fid-difiża tagħhom. Minnaħa tal-Ħiebs l-aspett pożittiv kien li wara kif għadkom kemm tgħidu il-logħba medjokri li kellhom kontra Marsaxlok it-tim jisu ħas volta oħra. Isa għandek munita u qed tara iż-żewġ uġuħ differenti tagħha. Il-mistoqsija per se l-iktar li rrid nislet minn wara din il-logħba issa li bdejna mixjin ukoll ċertu ammont tal-logħbiet fil-closing round. Is-Sliema, speċjalment f'dan il-closing round, hija l-klassifika veru ma tix tħares lejn klassifika imma taħseb illi telfa ma ħażabbar veru ġiet kif ġiet. Din it-telfa mal-Ħiebs stennejtu xi ħaġa aħjar għax naħseb li anke fl-lower round għall-inqas jien mill-akkwisti li rajt fil-bidu tal-istaġun u wara l-istaġun pożittiv tas-sena l-oħra stennejt dik it-tarġa iktar minn Sliema. Rigward dik il-mistoqsija li tinsaqsi Renato, ma nafx għandu xi wieġibni mbagħad insaqsi l-Julian wara. Tista' tmexxi sa fl-attant qed nuhu wkoll il-klassifika bl-għajnuna tal-grafika. Ifhimni, il-prestazzjoni tal-opening ground kienet tajba Sliema li spiċċajna fit-tielet post jiġifieri, allura ifhimni tlifna 8 punti speċjalment kontra Gżira aħħar 20 sekonda u tlifna wkoll mal-Melita li konna tniebna ġibna id-draw, jiġifieri dawk għalija jiena huma 4 punti kienu importanti li stajna wkoll spiċċajna l-ewwel aħna. Żewġ derbis dawk. Kużi? Żewġ derbis. Iva, derbis, imma fimni għallu sejrin derbis dawk. Jekk tibdilhom hekk. Jien iktar ngħidhom rivalità ġifieri milli derbis ġifieri. Imma
Efimni, le, s-sena l-oħra spiċċajna fit-tielet post. Dis-sena il-coach għallimna mill-bidu, għax tħalt naqa' magħhom qed ngħinhom ukoll, u fid-dressing room dejjem l-ewwel ħaġa li qal qabel beda s-season qal ħatkun diffiċli biex nżommu l-andament għas-sena l-oħra. U għall-ewwel bdejt ngħid jiena ma da x'inhu jgħid. Spiċċajna t-tielet għaliex ma nix nżommuha. Meta tqisu mbagħad li t-timijiet jinbidlu hawnhekk jinbidlu l-barranin, jinbidlu l-Maltin. Allura it-tim sakemm joqgħod naqra kellna ċans, kellna ħafna injuries ukoll li dak huma partikolari ħafna, imma insertajna li is-sima mhux tim, is-sima għalija kienet bħala skwadra. Jiġifieri kellna replacement għal kull min iweġġa. Kellna l-Altumi għalaqna u ħadna l-goaler tal-Miners, jiġifieri kellu prestazzjoni tajba u oħrajn forsi ftit inqas tajbin. Il-barranin żidna mill-barranin ukoll u tellaqna l-barranin għagissa, jiġifieri. Jiena ma nistax ngħid li qed nara l-istiema terbaħ il-lig, jiġifieri ngħid il-verità, jiġifieri qed nara wisq far-fetched biex terbaħ il-lig. Jiġifieri naħseb jekk nerġgħu nżommu t-tielet post, u anke kważi raba' post, naħseb it-tim ikun ipperformja tajjeb dis-sena. Nispera li l-players li ġibna jekk ma jiffunzjonawx dis-sena f'dan lig is-sena d-dieħla ikunu diġà ħadu l-esperjenza anke ma' sħabhom għax tinsiex aħna ġibna ħafna players ġodda wkoll għall-Wolverhampton ta' Maltin u bħal Kane Tart, Adam McGovern, jiġifieri daw ukoll issa għandna l-Inwoko wkoll ġdid. Allura players Maltin xorta jridu jintegraw mal-oħrajn. Li għandek diffikultà wkoll fil-barranin li sibnija ħafna, naħseb mhux aħna biss naħseb timijiet oħra, hija l-lingwa. Biex tikkomunika, il-coach jikkomunika magħhom u anke inti bħala kif nabgħad ngħidlek opinjonista u rapporter, biex tikkomunika magħhom dawn kważi bil-mossi. Anke tarhom għall-bidu fit-training, tara l-coach ikellem il-plejer ieħor u jipprova jfehmu x'inhu jgħid għax ma jifhem tejb l-Ingliż. Infatti mbagħad batnihom naqa' skola tal-Ingliż. Efhimni, il-closing ground għadu kif jibda. Ħafna lobbit. Orajt tlifna 6 punti ġiġa, ġiex lobbit. Imma qatt fadal biex il-prestazzjonijiet u neħdu eżempju minn daw il-ġiex telfit ħadna biex nimmaturaw issa jekk ma jimmaturawx. Jaxtina propjament iktar nixtieq nirbaħ il-Ħamrun, il-Furjana u Bikir Kara, top clubs, milli kważi dan, ma rridx nitleb punti laqqas għatfada l-Bżira, jiġifieri fin-nofs, għatfada għal-Balzan, jiġifieri fada timiet hemm il-Melita wkoll, li għalija jiena kif qed derbi imma għalija jiena irid rivinċita minn għandhom. Nippretendi li 9 punti oħra għandna naħduhom minn dawn il-partiti. Mbagħad minn ħata fuq nippretendi li nagħtu logħba li tliet timiet li huma xi ftit forsi aħjar minnha. M'aħniex ħanoqogħdu ċiċċi bil-qeda, nagħtuhom logħba. Mat-tim tal-ħibs jiena qabel ruħi li aħna ndaqs bħala skwadra. Rajt għax hekk tara mbagħad semmejna prestazzjoni ħażina kontra Martel Stoke, imma mbagħad qed issemmi l-prestazzjoni tajba li kellu kontra Ħamrun. Ukoll, jiġifieri isa one act. Infatt inti qed tanteċipani għall-mistoqsija li rrid insaqsi l-Julian bil-Malti. U l-Julian kon ħansaqsih minn wara l-lig tal-2022, sfortunatament għal-ħibs. Kull staġun kien jisu ikkaratterizzat minn ċertu inkonsistenza. Eżempju, dan is-season rajna rebħa mal-Ħamrun fl-opening ground
Loba verament iddixxiplinata u riżultat żgur mhux misħoq mal-Ħamrun. Ftit tal-ġimgħat ilu rebħa ma' Birkirkara li kienet ilha ma tasal, rebħa ma' Sliema ilha ma tasal, u mbagħad jiġu logħbiet illi sfortunatament ir-riżultat tagħhom ikun tali li jaf ikun kaġun ta' telf ta' post fl-Ewropa wara kollox li tista' tgħidu għallun ikun trojtu maġġuri għat-timijiet. X'taħseb li għal-kawża di? U kif tara l-futur tal-Hibs meta tara literalment il-bankina kważi tista' tgħid kollha tal-Hibs magħmula minn plejers tal-miners? Kif qed tajjeb inti naħseb fil-logħba li għaddiet kontra l-Ħamrun li tlifna bl-iskor ta' 2-1, naħseb illi meta wieħed jara l-logħba u jara wkoll l-azzjonijiet fiha l-logħba u l-episodji li ġraw, naħseb illi mhux ġifieri għax jiena supporter tal-Hibs, naħseb illi il-Hibs kien jimmeritana riżultat aħjar. Ġifieri titqis li kien hemm il-gowl tal-Ħamrun li kien offside, mhux qed ngħid xejn kontroversjali huwa fatt, kien hemm il-ħarba li ħarab Alex Bruno illi kien naħseb kien iktar minn metru li kien onside, ir-referi jogħġbu li jsafar offside. Da mhux qed ngħidu jien ġifieri, dan anke l-kummentaturi ta' waqt il-logħba qaluh. Però il-logħba tal-futbol hija karatterizzata mill-episodji fil-logħba kontra Ħamrun. Sfortunatament l-episodji ġew kollha tista' tgħid kontrina. U r-riżultat kien dak li kien. Fil-lob ta' qabel li semmejt tajjeb inti kontra Birkirkara fejn rebaħna 2-2 u fil-logħba l-oħra kontra Ħamrun. U anke ġifieri fil-lob ieħor mhux bil-fors ma' dibmijiet kbar, fil-lob tal-opening ground pereżempju ta' dis-sena l-ewwel ftit logħbiet, il-Hibs urew prestazzjonijiet tajbin ħafna fl-opinjoni tiegħi. Però sfortunatament ma kien hemm ċertu logħb illi fallejna l-punti. L-iktar waħda naħseb illi supporter tal-Hibs jista' jsemmi kienet l-aħħar logħba li għaddiet kontra taqbel Sliema kontra Marsaxlok, fejn fl-opinjoni tiegħi naħseb illi ma krejajna kważi xejn. Anke pereżempju jekk m'iniex sejjer żball f'90 minuta xutjajna darba lejn l-assi ta' Marsaxlok. Però mbagħad fl-istess ħin tgħaddi ġimgħa labna kontra Sliema u tajna dik il-prestazzjoni tajba kontra Sliema. U ftit qabel konna għadna kif ġejjin minn prestazzjoni tajba ħafna kontra Ħamrun għalkemm tlifna. Rigward il-bankina kif qed inti qed ikollna ħafna plejers li huma tal-miners fil-bankina, però ma naħsibx li għax ikun hemm daw it-tip ta' plejers ifisser illi bihom ma tista' terbaħ xejn, jew ma tista' tasal imkien, anzi naħseb bil-kontra, naħseb illi plejer żgħir 100% li ħajdħol fil-ground dan u ħajprova juri xi ħaġa bħal speċi li ħaqqu jkun hemmhekk u ovvjament ħajati forsi jekk mhux il-100% jew ħajati dik ix-xi ħaġa iktar minn forsi plejer kwalunkwe. Fl-iskwadra tagħna għandna wkoll plejers li għalkemm huma żgħar, pereżempju bħala Isaiah Ċukunier, kif ukoll bħal Lucas Karwana u Matthew Ellul, illi għalkemm għadhom żgħar qed jagħtu prestazzjonijiet tajbin ħafna. Isaiah Ċukunier kien dawn l-aħħar ġimgħat ma kienx qed ikun introdott fl-iskwadra għaliex sfortunatament kien sofra minn injury, però issa kontra Sliema reġa' daħal u jidher illi jista' jkompli għad id-debutti tiegħu. Lucas Karwana kien hemm anke Ċukunier kien hemm lob illi saħansitra anke bdew mal-ewwel 11 fl-iskwadra. Matthew Ellul ukoll għalkemm mhuwiex miner però għadu żgħir ukoll qed ikun strumentali ħafna fid-difiża tagħna ta' Hibernian, speċjalment anke issa li telaq Igor. Naħseb anke meta kien hemm Igor ġifieri kien qed jilgħab ukoll, però anke issa li telaq Igor qed jidher li qed ikun tajjeb ħafna dan il-plejer Matthew Ellul. Għalkemm barrani għandna plejer ieħor Silas li konna akkustajnieh minn għand Valletta li dan ukoll qed jilgħab ukoll mal-miners ta' Hibs. Huwa barrani però għadu żgħir ukoll. Jiena
opinjoni tiegħi ma naħsibx li għax ikunu għadhom żgħar ma jfissirx li jistgħu jagħtu dik xi ħaġa lit-tim. Ovvjament irid ikollok taħlita ta' kollox f'tim, irid ikollok players b'esperjenza li jkunu jistgħu forsi jmexxu daqsxejn it-tim u jagħtu daqsxejn ta' kuraġġ lil forsi players li għadhom żgħar. Però pereżempju Ġukuniere tista' tgħid li rebaħna l-logħba kontra Gżira f'dan l-istaġun. Fej daħal u skurja gol tajjeb ħafna kontra Gżira. Ħallejt plejer barra, ekstrema. Sorry? Diviża, ħallejt plejer barra ekstrema bil-diviża. Kerċo, però Kerċo naħseb issa kiber ftit ukoll. Jina joġobni ħafna. Joġobni ħafna, joġobni ħafna. Kamma nazzjonali jab tajjeb. Ekku. Naħwa, il-ħin għad il-parti allokata għad il-parti ma sabiex jiskadi. Qabel ma niskadi, se nitlob round minn tletaljintom, 30 sekonda kollox imma. Rigward, is-sitwazzjoni ta' Marsa Xlok fejn qegħdin l-ewwel waħedhom fil-klassifika kif rajtna fil-grafika, imma Sija ilu faqqat l-aħbar nirriżenja il-president tagħhom Frank Platija. Nitlu 30 sekonda minn għand kulħadd, Ġulji l-ewwel mar u jara Renato. Jekkedhom ħallu wara reklam wara l-kumplament tal-programm. Fimni, il-kummenti tiegħi fuq Marsa Xlok. Naħseb illi speċjalment fil-bidu tas-sajf għamlu akkwisti tajbin ħafna u jiena ma ħsibx illi fl-ewwel round ħajspiċċaw f'dik il-pożizzjoni, naħseb illi fl-opinjoni tiegħi kien jixirqulhom pożizzjoni aħjar bil-plejers illi kellhom. Fimni fuq il-President ta' Marsa Xlok ma naħsibx li tant huwa kompitu tiegħi li nitkellem fuqu. Ġifieri. Mark. Rigward il-klan Xlukkajr, dwar il-President per se u x'wassal għal din raġuni per se ma nafx. Biss però li nista' ngħid fuq Marsa Xlok kif qal Julian stennejt aħjar fil-opening ground, ġiet bħal jekk tista' tgħidilha sajjetta fil-bnazzi issa li qegħdin l-ewwel weħedhom, biss però issa l-mistoqsija hija minn is-salem kif ħajżvolġi l-kampjonat tagħhom. Daw tiġa bidlu l-coach, issa ħajkun l-hom bidla fl-amministrazzjoni żgur, ġifieri jekk mhux kollha fil-vesti ta' President żgur, nistennew u naraw. Li nista' ngħid huwa forsi Renato jista' jkompli warajja dan, naħseb li il-management tal-klabs Maltin illum mhuwiex daqshekk faċli għax hemm iktar burden ta' liġijiet, jista' jkun ma nafx jista' jkun forsi liġijiet fis-sens għal-ġit tal-futbol biex tipproteġi t-tim, imma hemm burden fuq la Malta il-futbol u li jisu dak ta' sugar daddy bil-Malti, bl-Ingliż l-espressjoni tista' jkollha dik l-impatt. Renato fil-qosor ħammar wara reklami. Hija fil-qosor naqbel ħafna ma' Ġulju li m'għandix fejn iddaħħal l-amministrazzjoni ta' Marsa Xlok imma nista' ngħid li qabel partita tagħhom qabel partita ta' Simo Hibs għajt miegħu sellimtlu kien bid-daħqa, kien ferħan u daħna. Nixtieq ngħaddi forsi kumment, forsi fil-vojt ngħaddih, imma jiena taf kif jiena ngħaddih nispera li jerġa' jaħsibha u jerġa' jieħu postu għax naħseb it-tim ta' Marsa Xlok u anke in ġenerali futbol Malti għandu bżonn persuna bħal Frank li huwa dedikat ukoll għal-tim tiegħu u għal-futbol lokali. Nawguralu jekk jista' forsi jerġa' jiġi lura, jekk le forsi għandu raġunijiet personali nawguralu kull suċċess għall-futur tiegħu. Mela, grazzi Julian, grazzi Mark tal-interventi tagħkom f'dan il-programm. Semmaw għat-tieni parti semmaw fuq ta' reklami, u mbagħad nibgħu għat-tieni parti tal-programm fejn se nkomplu nitkellmu detar fuq id-diviżjonijiet iż-żgħar tal-futbol lokali u diversi temi oħra. Renato se jibqa' magħna, jidħlu jingħaqdu magħna fit-tieni parti tal-programm Karl Parnis u Joseph Malki biex nkunu nistgħu nkomplu niddiskutu affarijiet oħrajn. Għasadem il-Julian, sal-Marku, ma ta' nitkellmu. 3 minuti ta' reklami, bqgħu magħna għaliex dal-waqt magħkom.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żburija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimni, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000 u taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher dan li jinsab il-Ħamrun jew inkella ċemplu fuq 2124-8651 jew inkella 79047220. Mela meħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta mhux soltu li l-affarijiet l-oħra nagħmluhom issa imma eżiġenzi oħrajn rridu illi nagħmlu dan. Qabel xejn sellim lill-Karpajni Sur Joseph Magri. Nsellimlek Antonello, nsellimlek Karl, nsellim Renato wkoll. Buonasera. Buonasera. Din magħna llejla Joseph ħalli wkoll nibdew nagħmlu fast forward fuq l-affarijiet. Nibdew nagħmlu fuq l-MHR 1 l-ewwel. Kellna dawn ir-riżultati bl-għajnuna tal-grafika li ħanurikom issa. Darbu wieħed Pembroke 3, top 2 Vittoria za 3, ma se jtendus xejn attar 2 Marsa Skala 4 msida 2 Melli ħaxejn. Bilżebbuga xejn, Ormi wieħed Ċajna 3, Vendi wieħed Sandwan 3, Zejtun Corinthians 4, Rabat Ajax xejn. Kien ukoll aħbar li Zejtun Corinthians rjab protest fuq Pembroke Atleta mill-9 ġurnata. Il-klassifika fit-tmiem 13 ġurnata għandna kambjament hawnhekk sinjuri. Vittoriosa Stars waħedhom f'ras il-klassifika b'34 punt. Segwiti minn Bilżebbuġa St. Peters u San Juan b'32, Luqa Ħajra wkoll b'27 u Luqa Ħajra u għandna kemm fil-grafika. Niskużaw irwieħna ta' dak l-iżball għaliex fil-fatt kellha tiġi Luqa Ħajra u Qatta b'27, Vendi u Ormi 21, Zejtuh 15 Melliħa u Kirkop 13 Marsa Skala 9, Vergur Pembroke 7, Rabat 6, Imsida St. Joseph 3. Mela, Joseph, Vittoria sa klassifika? Antonello, Pembroke 10. Mela, grazzi tal-korrezzjoni ukoll Jakku. korrezzjonijiet. Kont ħanasal għalija jien ukoll.
Mela, ħanibdew minn hawn. Le, rajt Renato anzi, frankajtili. Qed naraw, milli ħadhom 13, Kirkop 13, Pembroke 10, Marsa Skala 9. Fil-fatt ħankorreġu tal-ewwel klassifika b'mod korrett. Mela, Frabser, nitkellmu fuq l-logħbiet tal-weekend u bad naf li għandek forsi xi iżjed aħbarijiet xittina. Mela, raġġornaw il-klassifika magħmluha korretta. le, mela, bażikament l-ewwel net naħseb ħanitkellem fuq daw il-15. Bdew is-sorpriżi min-naħa ta' Bir Żebbuġa. Tilfu wieħed xejn ma' San Ġwan il-ġimgħa li għaddiet u reġgħu draw illum mal-Mellieħa. Issa, ħankun onest, fil-futbol kullu ba fija storja. Però Bir Żebbuġa għal-mod għal-flus li ġew investiti fl-iskwadra, għal-livell ta' coaching li għandhom u għal-mod kif kienu għaddejjin, naħseb il-ħasda li ħasduhom San Ġwan għax il-gow kien lejl aħħar, nemmen illi kienu għadhom naħseb ma rkuprawx minn dak ix-xokk u naħseb ma niżlux preparati għal-Mellieħa li ġew xejn prejsar mill qegħdin lura ħafna iktar minnhom. Però Antonello tajjeb illi msemmu li nhar il-ħadd fil-11 Bir Żebbuġa ħajlabu kontra Ħalluqa. Tim li wkoll jinsab min issejjer żball jinsab ir-raba' post b'27 punt. Jiġifieri u vittorjoża imisshom maż-Żejtun. Jiġifieri fuq il-karta vittorjoża għandhom jerbħu liż-Żejtun minkejja li ż-Żejtun impruvjaw ħafna. Jiġifieri jiena lija Bir Żebbuġa qisu Vittoria Stars nemmen li kienu li ħajkunu ċellix nemmen li bejn Vittorjoża u Bir Żebbuġa, però minn kif smajt il-prestazzjoni ta' Bir Żebbuġa minn ħadu t-terfa kontra San Ġwan. Sina onestament ma nafx hekk għandix informazzjoni korretta, smajt minn min kien preżent fil-logħba Bir Żebbuġa u Mellieħa li Mellieħa kien lagħbu ħafna ħjar. Però mhix niddevja naqra mill-attenzjoni biex nagħtina attenzjoni fuq il-challenge la ma ċelli, skużawni. Ovvjament għandna ġiex battalja Antonello, għandna battalja ma ta' fuq. Vittorjoża Bir Żebbuġa għandna l-Vittorjoża Bir Żebbuġa u San Ġwan. Bir Żebbuġa u San Ġwan qegħdin it-tnejn bl-istess punti. U Vittorjoża b'34 kull memm jisfet it-tieni u t-tielet postu l-ewwel u ma ġiex punti biss. Jiġifieri kollox għadu miftuħ jista' jiġri kollox. Mentri lejn l-aħħar ta' klassifika għandek imsida 3, Rabat 6, Gargur 7 u Marsa Skala 9. U Marsa Skala 9 ġifieri daw ħabbat ħaj jaqgħu 4 timijiet. Jiġifieri però jekk Rabat jerbħu jiġu 9 punti. Issa Rabat li ġara Żejtun u Rabat ħanispjega għad-dettall tal-logħba. Bdew iż-Żejtun sabu l-gowl f'4 minuta u jieħeb xejn, żball fid-diviża rabtija, u mbagħad sakemm ġiet il-karta ħamra f'42 minuta, Rabat hemmhekk kellhom fejn jiskurjaw iġibu draw, però mbagħad il-karta ħamra bidlet il-logħba u Żejtun iddominaw il-partita. Jiġifieri jiena nemmen il-Rabat bil-prestazzjoni li taw fl-ewwel 40 minuta, nemmen illi qatt għandhom iċ-ċans li jsalvaw. Issa jmissom maħal Kirkop u ma' Pembroke. Pembroke ukoll qollew il-moral wara li issa inqalgħu miż-żona ta' relegazzjoni 12 punt u Żejtun il-protesti għandhom biex setelgħu id-9 post. Jiġifieri bħalissa kif ikolli nażel l-iktar lik interessanti huwa x'ħajjiġri minn huwa dan l-amateur għax ovvjament ma tistax tieħu idea minn ħajitlax ġiex punti kull memm u ma tafx minn ħajaqa'. Jiġifieri hija kampjonat pjuttost interessanti. Semmejt il-logħba tal-Rabat. Jan daħbu tiegħi ġifieri żomm magħhom iffissat fuqhom ġifieri. Għamel kambjament meta bidlu coach. Iva, u ħanejlek għaliex ma l-ewwel net ma l-imsida ddominaw logħba. Rebħu 5-1. Ma l-imsida ma daqshekk tim. Mhumiex daqshekk timek, però naħseb kif Timma niftakarhom x'hekk il-imsida ħanejt il-verità. Le, ekku, jiena niftakar klassifika korretta sa suppost. Li sentejn ifhimni Renato sentejn ilu kienu telgħu first. Għalhekk qed ngħidlek ma niftakarhom. Però Renato li ġara kien min kien qed imexxi u min kien qed joħsib l-imsida, sfortunatament irrealizza li għandu daqsxejn problemi f'saħħtu, allura l-flus qed fuqhom qed naħseb qed joħsib iktar saħħtu mill-klab nixtiequ fejn qanta malajr, ġifieri din l-aħbar ċert minnha minn dak li ġara. Ma nafx għax ma rajtx insegwihom ġifieri it-tgħidlin tikkorreġini jekk ser żbaljat. Imma qishom baqgħu bl-istess tim mill-ġdida. Ma tantx għamlu kambjamenti. F'Jannar qed tgħid inti. Li anke fil-bidu. Le, jiena naħseb li Le, Renato, ħankunu nesmijak li msita zarmaw, mux mamlux kambjamenti, jamlu kambjamenti li zarmaw.
Tal-qula ħafna plejers f'Jannar ovvjament fuq dak il-li ġara sfortunatament. Lejn mhux qed Jannar qed nitkellem għal Settembru. Ekku, le ismani. Meta Settembru ma nibdew sa fejn kien għadhom kważi. Ekku, le, mela, meta ġew relegati mill-First sena l-oħra, it-target tagħhom kien li jikkompetu biex jerġgħu jitilgħu. Però sfortunatament id-destin ħadd ma jafu li ġara u li min kienet joħsib il-proġett sfortunatament. Ma marrux ħażin imma, ma marrux ħażin. Ma marrux daqshekk ħażin. Fil-First ma salvawx. Le, ma salvawx, all right. Ma marrux daqshekk ħażin, jiġifieri fl-Michel li kont qed nara ċertu players jiġifieri li nafhom jiġifieri ma bsarx li ħajjaqgħu daqshekk bit-tliet punti biss minn. Ekku, le, ma smani, onestament ħadu l-barrani tagħna l-Juja. Jiġifieri jista' jkun li forsi għandhom naqra, però onestament naħseb dis-sena qegħdin batuti wisq u naħseb illi kif qed l-istorja jidher illi jekk jitilfu il-weekend li ġej jidher illi ħajkun l-ewwel tim li huwa deċiżament relegati ġifieri. Rajt il-Pembroke jilagħbu wkoll il-ġimgħa ġifieri. Pembroke jidhru illi qegħdin naqra Pembroke mhumiex ħsiena, Pembroke li ġalhom fottithom dil-biċċa xogħol tal-protest kontra ż-Żejtun naxxabbu kontra ż-Żejtun b'gow fl-aħħar u mbagħad il-protest ovvjament biddel l-istorja kollha. Ġifieri Renato naħseb ilek fi żmien tal-futbol inti? Ilek fil-futbol? Toqgħod li għaddi 60 ġifieri. Le. Inti taf illi meta inti forsi Pembroke serħu daw it-3 punti u mbagħad bil-protest li nerġgħu taqthom it-3 punti, naħseb taqbel mi illi wkoll mentalment taffettwa x'inqal ħaġa. Iva, ma nafx mhux suppost qed nistaqsi mistoqsijiet. Le, anzi, qed nieħu pjaċir. Ma nara pereżempju l-aħħar qormi, sorprendi ruħi l-aħħar qormi anke ż-Żejtun kważi ġistimijiet li dejjem irrendew tajjeb. Ma mbagħad nara pereżempju lil San Juan. San Juan dejjem ipproduċew players anke goalers tajbin. Ekku. Dana. Ekku fil-fatt. Qed naraw fit-tieni post imma qishom qatt ma jaslu San Juan għal xeru. San Juan huwa tim li ġie relegat dis-sena wkoll, ġifieri fl-istaġun li ġew relegati mill-First u kienu First fuq xi 10 snin. Bil-players li għandhom jipproduċu San Juan qed nara mhix sorpriża li qegħdin fit-tieni post. Il-Birgu naħseb wasal iż-żmien ukoll li naħseb għamlu l-homework tajjeb biex qegħdin l-ewwel qed ngħidlek ta' ċinsegundo, ma ħattart ukoll, li ħattart mhumiex dak it-tim li huwa tapit laqas. Le, fimni, ħattart l-istess, ħanejlek fil-bidu. Ħattart bdew tajjeb jiġifieri u mbagħad ovvjament bdew ġejjin l-injuries li jfottuk u hekk, però jiena onestament naqbel li injuries kulħadd ikollu. Jiena ma nemmenx li injury affettwa, nemmen kemm ikollok skwadra u bankina b'saħħitha. Jiena dik ukoll huma tim tajjeb ukoll, jiġifieri kien ramma bżejjed issa biex inkomplu ħalluqa għandhom coach il-Neville illi kien tella l-imsida fl-ewwel diviżjoni. Ukoll. Jiġifieri. Mela. Melliħa ukoll. Melliħa isom. Melliħa huwa dak it-tim onestament jiena stennejt ħafna ħjar għax investew ħafna fl-iskwadra. Jiġifieri ma nafx huma r-riżultati. Mela sorpriża ħal-qormi, sorpriża ħal-qormi. Ħal-qormi bdew tajjeb u mbagħad ġew tilfu ġiex telfit infila bidlu l-coach imma jidher li naħseb il-problema hija ħafna ikbar minn hekk. Dak għandhom il-Ġasmont Zeraf. Għandhom il-Ġasmont Zeraf. Iva, ekku Ġasmont Zeraf, iva. Ok. Mela, għaliex ovvjament il-ħin qed il-bluma rajna diversi temi oħra li rridu nieħdu ħsieb għaw fuq ix-xena tal-futbol lokali u qed id-darba raw ġara fit-Training League matul tmiem il-ġimgħa Gudja wieħed Marsa 2 li hija xejn kura wieħed imtarfa xejn Valletta 2 seta' fija 5-3 Segla wieħed Zurri 3 St. Andrews 1 Pjeta 3 3 Żebbuġ 2 Tarxin 2 Sajris 1 Klassifika Valletta 35 Marsa 28 Tarxin 26 Swieqi u Pjeta 25 Santa Lucia 22 Imġarra Zurri 21 Żgura u Gudja 18 Sajrin 17 Żebbuġ 16 Lija 12 St. Andrews 10 Segla Atletik 9 Imtarfa 7. U nhar il-Ħadd
Fil-4 jidirni mhux fl-4 u nofs fil-ċentenarju ikollna l-isfida mistennija għal dan il-kampjonat bejn Marsa u Valletta. Janu għawt minn kulħadd fuq dina il-logħba. Karl, ħanibda bik. Ngħidli. Mela, nibda nipprevedu ftit x'għandna nistennew mill-konfront Marsa Valletta tal-ħadd li ġej. Għandek il-Valletta li l-għan tagħhom kien issa l-ġriet hekk tħassritilhom l-istorja kemm dawn ma tħassritilhom xejn l-istorja x'mhux l-ewwel darba li labu fil-first. Issa la waqgħu ħajamlu minn kollox biex dawn jerġgħu jitilgħu. Il-Marsa huma challengers u nemmen li fl-aħħar mill-aħħar jiena it-tnejn li huma narawhom Premier. Ġifieri fimni logħba ħad tkun kombattuta, il-belt qegħdin pożizzjoni aħjar imma finalment jiena nemmen li it-tnejn li huma kemm il-Marsa u kemm il-belt is-sena d-dieħla jkunu mal-aqwa mal-elit tal-futbol Malti. Renato jara biċċa Joseph. U ma tantx xi ngħid ukoll fuq din il-logħba. Evenni, bala Valletta Marsa, l-iktar għandhom pressure huma l-Marsa. Il-Marsa għandhom ġistobiet, għandhom l-erba kontra s-sima, il-trofi, li ma tkun faċli. Se kemm fuq trofi żjattat Renato. Ejja, ma ġifieri biex ngħid li għandhom ġiex partiti illi daw ħajjaħsbu għal-jom sewwa. Il-Marsa ħajkollu under pressure. B'telfa il-Marsa għandek l-ħatta xil qed iħabbtu l-bib u anke swieqi. Rajt swieqi jilgħbu dil-ġimgħa wkoll nittertajt kontra Pembroke hekk ma ssejjer żbaljat, jiġifieri. Naħseb li l-Valletta huma relaxed iktar għandhom 7 punti fuq it-tieni posti huma l-Marsa. Jiġifieri il-prestazzjoni tal-Marsa tkun qawwija iktar minn 3 punti ma jistax ifallu. Hekk ifallu 3 punti qed ngħidlek ta' warahom jistgħu daqqa waħda jsiburuhom kważi bir-raba' post. Anke kważi fi 5 post. Xemm kelpieta wkoll. Jiġifieri naħseb li tkun logħba sabiħa. Naħseb Marsa ħajpruvaw ħajkunu under pressure u jattakkaw iżjed. Il-belt ftit rajthom imma mir-riżultati li rajt dejjem rebħu b'bom wieħed kważi dal-aħħar jiġifieri u anke l-prestazzjoni tagħhom ma kinux daqshekk kif nafuhom il-belt. Naħseb kollha ma kombattuta u ovvjament ġistimijiet li jridu jagħmluha minn kollox u l-ambizzjoni tagħhom li jitilgħu. Mhix l-ambizzjoni bħal timi oħra li jibqgħu fil-cozy zone u jibqgħu hemmhekk. Nippretendi l-logħba u nippretendi wkoll id-darba li jitilgħu n-nies. Jitellgħu n-nies. Mhux is-supporters biss tal-belt u tal-Marsa, anke bħali u bħalek naħseb għandna nkunu hemmhekk naraw dil-logħba. Illi ma nissapportjaw ħadd imma naħseb għandna nkunu hemmhekk. Naħseb logħba interessanti. Jiena probabbli se nkun hemm x'anke il-ġimgħa d-dieħla rridu nitkellmu fuq il-BOV Challenge League Volderi żgur nikkaverjaw din il-logħba. U iva qed nistenna li nara sewtejnej min-nies. Joseph, il-kumment finali minn ħadd ħalli nkun nistgħu mmorru għall-item li jmiss. Mela, l-ewwel net naqbel onestament ma li qalu sħabi Renato wkoll jiena mill-belt mill-ewwel stennejt illi naħseb ħajerġgħu ipattu biex jitilgħu mal-ewwel, ġifieri m'iniex sorpriż xejn li qed nara l-belt l-ewwel jidher li Claudio Grek, il-President ta' Valletta jiena nafu sew, ġifieri naf kemm hu organizzat, naf kemm kapaċi jagħmel l-affarijiet passjoni għax dejjem kellu għal qalbu il-klabb tal-belt. Issa però kif qal Renato nixtieq nivverifika ħaġa, Renato semma l-ħaltarxin. Mela ħaltarxin issa imisshom ma' Ħallija. Ħallija qegħdin ir-raba mill-aħħar ġifieri qed jiġġieldu biex isommu posthom fiċ-Challenge League. Ma mhux bisew issa mill-Champion Promotion u Relegation Pool, Ekku. Ġifieri
Ġifieri bażikament l-istess għalkemm ħaltaxxin mill-prestazzjoni li qed ikollhom qed ikunu tajjeb ħafna, ġifieri Marsa jistgħu wkoll jekk jitilfu Marsa jekk jerbħu il-Belt u ħaltaxxin jerbħu il-Marsa jitilfu it-tielet post u s-swieqi jistgħu jiġu daqshom ukoll jekk ovvjament jerbħu. Ġifieri bażikament għalija onestament min kif qed jilagħbu l-Bet nemmen li l-ewwel post m'għandu joħodulhom ħadd dak x'nemmen jiena. Ġifieri l-ġlieda qiegħda għat-tieni post. Ekku. Jiena però ħaniddevja naqra. Antonello darba kien hawn il-ħabib tagħna Sur Carter, il-President tal-Isla. U kon staqsejtu dwar dak iż-żmien coach Robert Kassar. Sewwa? U qal li għandhom fiduċja fih u bad ġimgħatej wara spiċċa ma baqax coach tal-Isla. Issa ġabu l-Levan Qasa u onestament xorta baqgħu qabel tal-aħħar ġifieri kull ma ħaddu rebħa waħda tuwa mas-Sirens. Ġifieri jiena li għandi kursita fuq sempliċement it-tim tal-Isla huwa dan. Għalfejn kien Ivan Qasa ħasbu li ħajkun it-turning point meta dan kien għadu kemm tkaċċa minn mal-imtarfa. Għax ma kienx ġibi riżultati tajbin. Ġifieri ħaġa hekk imbagħad fl-aħħar issa veru l-imtarfa, però l-imtarfa wkoll taw kedda l-Belt, riżultat nejn b'xejkin. Ġifieri u gowa sal-lejl l-aħħar. Ġifieri jiena li hija t-taqtiħa interessanti hija minn ħajjiġi t-tieni post. Bej Marsa ħaltaxxin Swieqi u Pjata, ma nistax nisew Swieqi u Pjata 25-25, ġifieri jekk il-Marsa jitilfu u jerbħu ħaltaxxin Swieqi u Pjata, jaqbżhom ħaltaxxin u Pjata u Swieqi jiġu daqshom. Ġifieri hemm ġdida taqtija interessanti ħafna, Għalhekk Marsa jkunu under pressure il-Marsa? Ekku, ġifieri jiena naħseb. Onestament ħanejdlek naħseb x'qed naħseb jien li għall-Marsa din hija do or die. Ekku. Għal-vora għatfadda ħafna lobit, Ekku, ma. Għatfadda ħafna lobit. Ma għandu tirbaħ il-Belt moralment tuola ħafna. Jitla żgur, ovvja. Ġifieri u mbagħad jekk tiklef u tara li laħquk it-timijiet ħatkun iktar kif qed under pressure u mentalment fil-ground mhux qed tinżel b'100%. Derek. Eżatt, mela, ħas ħafifa lejn il-lobit tal-kampjonat amatorjali 2, ebda sorpriża, Victoria Hotspurs u l-logħba tarġuma 4-1 kontra Mqabba, il-kwad ta' Santa Venerali u l-ewwel punt taħmel tal-istaġun, 4 gom sal-10 u 4 gom sal-Kalkara u dormna li terbaħ 3 b'xejn ma' ħaddingli biex issa għandna din il-klassifika Victoria Hotspurs 39, Mqabba 26, Kalkara 25, eccetera, hawnhekk qegħdin kollha linjena waħda tagħtija interessanti għall-tieni post tal-kampjonat amatorjali 2 li nistgħu ngħidu hekk huwa il-post li se jakkumpanja l-Victoria Hotspurs. Imma Malta immorru lejn l-Ingilterra anki għaliex il-ħin qiegħed jaħrab biex naraw naqas ġara fil-Premier League. Matul tmiem il-ġimgħa kellna diversi riżultati interessantissimi. Arsenal 5 Manchester City 1, Bournemouth xejn Liverpool 2, Brentford xejn Tottenham 2, Chelsea West Ham qed tintlab bħalissa 41 minuta logħob xejn b'xejn, Everton 4 Leicester xejn, Ipswich 1 Southampton 2, Manchester United xejn Crystal Palace 2, Newcastle 1 Fulham 2, Nottingham Forest 7 Brighton xejn, Wolves 2 Aston Villa xejn. Klassifika Liverpool 56, Robin As Arsenal 50, Forest 47, City u Newcastle 41, għanisem Chelsea daqsu 41, Bournemouth 40, Villa 37, Fulham 36, Brighton 34 u għawnek komplu it-timijiet l-oħra kollha. Dar, memx għalfejn ngħidlek fuq li ma l-oħra se nitkellmu mill-Premier League, naħseb riżultat wieħed hemm li jispikka fost l-oħrajn, u huwa dak li rajna fl-Emirates Stadium. Mikrofonu Karl. Fil-li tara s-City hemm fuq u jiddominaw jikaxkru l-kulħadd, fil-li tara li s-City jitmieku. Erħilu dal-istaġun tal-Liverpool, laqqasek ma nafxiex u jistgħu jagħmlu l-qrejjen u jġibu barrin u jagħmlu dis-sena l-penthouse tal-Ingilterra Merseyside ħednuha.
Naħseb anka Champions League kalta. Qegħdin ukoll imma Champions League mbagħad għandek storja oħra ħajtlu ħafna fatturi ħanifukaw pass għandhom ċans kbir enormi ta' ġifieri. Fimni Medina. Imma nifukaw fuq l-Ingilterra. U mhux billi għax idaħquni ċertu nies. Di immaġina jiena twilit missier miljonarju. Mhux ħajta tkun iktar faċli tgħidu li biex ġej. Kulħadd tifaħħar il-slott imma li jien dal-kapolavur bnieh Klopp. Għax we tend to forget aħna. N-nies domani ngħixu jisaf ċirku, ngħixu f'Babel tal-mument. Speaking of bubbles, basta ma dom skurjaw tal-lajna l-aħbar. Ġifieri jiena nemmen li l-Ingilterra ħed is-sena min iżomm supporter tal-Liverpool jisteb tal-karru minista, ġifieri din ħobb ngħidha jiena. Is-City staġun diżappuntanti, jaf iva hemm dak l-inkwiet li għandhom forsi qatt jaffettwa wkoll imma ifhimni laqas nemmen li għandu tant jaffettwa minħabba l-fatt li dawn ma x'inhuma l-plejers bil-rispett kollu lejn kulħadd. Sewwa dawn ma jkunux ma' City jkun ma' tim ieħor, dawn mhux se jiġi jobless, jew jieħdulhom id-dar, jieħdulhom il-karozzi li għandhom. Issa, l-Ingilterra għandek daqsxejn l-Arsenal ma nemmen li l-Arsenal sewwa mhux se jkunu dak it-tjal kemm qegħdin huma l-iktar viċin ta' Liverpool u Tgħix kontrina? Tgħix kontrina? Kontra min? Kontra l-Arsenal? Le, ma tkomx biex taħseb. Efemni li ma nix biex nakkompetu ma Liverpool. Ma efemni, qed nagħtu l-logħba kulħadd. Ta' City kienet sorpriża kbira li qatt ma bsar ta' ngħid il-verità. Le, ħanejdlek. Imnalla ma kellix xmara xmietu skos nhar il-ħadd. Dak ir-riżultat mhux hekk jgħidu mitħmar. Ġifieri ġabu skuża s-City l-coach għandu għaddej minn divorzju ġifieri li hija ċuċata għax billi għaddej personali da it-tim m'għandux jaqsam jipprepara t-tim, xorta jipprepara t-tim. Nifhimni li għandha x'taqsam skont kemm kien iħobba, skont kemm ħadoħodlu flus, skont jekk għandu xi oħra wara l-kwinti hemm ħafna fatturi. Imma ma telabx fil-ground. It-tim jilab fil-ground. Xorta ta' ma li ħallina mitċajt issa. Le, jiena nemmen li il-Manchester City bit-tim li għandhom m'għandhom son coach li jkun fenomenali kollhom xi kollhom. Jiena nemmen il-Manchester United ma nafx kif qegħdin f'14 il-post. Sastu assolut u ħarġet ukoll aħbar li Lisandro Martinez nista' tintiegħu biċċa. Ekku. Ismani fuq din li qed tgħidu Guardiola jiena naqbel ma' Karl nemmen li naħseb sitwazzjoni familjari tista' taffettwa l-coaching kif kien ġalu Tuchel ma' Chelsea ġifieri da ġifieri. Nemmen 200%. Jekk ġifieri bażikament jekk inti taħdem u jkollok problema d-daġġi li fuq ix-xogħol laqas tkun taf x'qed tagħmel, ġifieri dawn huma nies bħal kulħadd u ġifieri. Imma xorta jiena nemmen li daw xorta ma' l-istess players ġifieri li kieku rbaħna l-Arsenal wieħed b'xejn jew tnejn b'xejn ma kont naqbel magħhom. Imma li taqla ħamsa. Onestament, Anton alla ħanejt ħaġa. U r-riżultati kieku kif qed Jina ħanej ġiex punti mela waħda minnhom kif qal Renato ta' City Arsenal qalli ħansabbu hija umiljazzjoni kbira. Ġifieri u bil-flus u l-fles li jofqu Manchester City mhuwiex tim li jaqla ħamsa. Ġifieri kemm il insegwu qatt ma niftakar li City qalaw ħamsa jien, ġifieri jekk issek forsi qed ninsa xi memorja u hekk. Però ħanaqbes punt fuq li qal l-ewwel Karl Slot. Jiena forsi ħanejt xi ħaġa qar minn Karl. Fuq Slot s'issa għadna ma rajna xejn. Sissa fuq Slot għadna ma rajna xejn. Sissa qed ikompli kull ma għamel rikeb il-pedestal ta' Klopp. Issa jekk Salah u Van Dijk ma jirranġawx u ma jġedux il-kuntratu spiċċaw jitilqu s-sena d-dieħla, u mbagħad hemmhekk tittara Slot kemm huwa intelligenti jekk hux kapaċi jġib plejers ta' livell u jekk hux kapaċi jżomm l-iskwadra nfuq. Ġifieri jiena naħseb it-test ta' Slot ħajibda minn hawn li ġej. 100%.
Kif naqbel jien? 100%. Mela naħwa il-ħin għand it-tieni parti tal-programm. Nirringrazzja lil Renato tat-sem tiegħu matul dan il-programm, niltaqgħu il-weekend li ġej il-ground. You know, inti survenna. Għalxej, thank you very much lilkom, nirringrazzja lil-panel tiegħek kollu, anke lil Marko u kanna lil Dana, lil Joseph, lavorna magħhom fil-Karl, biex nitkellem magħhom. Jiena bħalma dejjem ngħidlek, meta jogħġbok tistedinni jiena il-bit miftuħa lik, u niltaqgħu il-ground u nkomplu nitkellmu fuq il-futbol Malti. Grazzi u l-elettrejb kulħadd. Grazzi. Mela, waqfa qasira ta' 3 minuti, u ma naħseb se tibda l-iktar biċċa li qegħdin tistennew intom segwaċi fejn ser joħorġu skieken sal-magri. Imma fuq dak sanna lil kalbu, please. U l-isibet meċċi. Fimni, li nistanejt, għadna ma klifdix derbi. Għadna ma klifdix derbi. S-sanet kellu għara reklami. Għasnek Antonello, talija tiġew hebxej, faqat. Għadna s-set. Għadna s-set. U nibdaw nidiskutu d-derbi jaz s-segwaċi. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun, fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000. U taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher, dan li jinsab il-Ħamrun, jew inkella ċemplu fuq 2124-8651 jew inkella 79047220. Mela.
ħanilbes it-toga u ħankun l-imħallef tad-derbi ta' Milan bil-konfront dirett bejn is-sur direttur Antonello li huwa simpatizzant tal-Inter, kejlu simpatizzant, ipatentjat mal-Inter, u s-sur Magri. Ħanaraw sissa qabel laqna l-pubbliċità li hija tiġaf tefallu missila Magri, għallu derbi kemm il-nasa għandna ma tlifniex. Mela, kemm nieħu pjaċir hekk inkun bħal Pilatu hekk. Naħseb Deblinkat. Nawna tinsallu Roberto Deblinkat li għadu kemm diħel. Roberto. Roberto, ħannik xfek, happy birthday. Thank you. Mela, aħna un-bata mjena s-sibt. Għadni ma xjaħċ imma, Imma jemmus sampaxikom, mus sajdilkom kemm għandizmin, għax il-li xjaħu jgħedaw ġew. Roberto, ma tistax tgħidlek li xjaħt, għax ma tantx jidher gris. Hija x'in qaxru imma. Nħallih jikber gris jitla. Rajjen, isni zabra cross. Ħallikom mis-sufu mill-kulur ta' suf issa u mix-xar. Ħan nibdew. Mela, naddu l-ewwel domanda l-aħwa. Mela. Joseph, tibdinti bħala l-host li kont qiegħed home u wara jkompli s-editur. Kumment żgħir fuq il-logħba. Ifimni, fil-bidu wara l-prestazzjoni ħażina li kellna fil-Kroazja, żajt illi ġejja xi tidwira, però jidher illi ħliexna konfidenti naħseb mal-ewwel u sibna l-gof titqabel il-halftime. Jidher illi naħseb għal-mod naħseb iddefendejna tajjeb ħafna, Pavlovic speċjalment instrumentali u b'saħħa u bigrinta. Jidher illi Teo Hernandez ukoll kellu logħba tajba u tajjeb illi ngħidu kalli kien id-debut ta' Kyle Walker ma' Milan li naħseb kien debut tajjeb illi bażikament maddi l-ħattu d-defenda tajjeb ħafna, ġifieri mbagħad l-ewwel taqsima ngħalqet wieħed xejn. Jidher mbagħad li nbidel Benacer u ħareġ Jimenez, jiena lija onestament plejers bħal Jimenez u Camarda għadhom naħseb wisq mieni biex jilagħbu ċertu lob bħal mija id-derbi ta' Milan, però Camarda seta' kellu fejn jirdupja l-iskor, ġifieri ballu mmar ħarira l-barra. Pero naħseb fit-tieni taqsima naħseb il-lasta kienet iżomna qamal Milan mhux ħażin, ġifieri ħaniedu kollox nemmen l-Inter. Ġuwa l-ftit. Ġifieri nemmen li l-Inter ukoll kellhom il-mumenti tagħhom fil-partita għalkemm naħseb l-Inter difensivament kienu xi ftit batuti. Ġifieri u mbagħad sakemm fl-aħħar l-unika żball li għamel Jimenez fit-tliet kwarti li law spiċċal ġie l-gow ta' draw tal-Inter fl-aħħar tal-partita, ġifieri jiena lija kien draw ġust, ġifieri l-ebda naħamma kien ħaqqa tiklef ġifieri. Għax ovvjament Milan għamlu ħilithom id-defendew tajjeb Inter komplew jattakkaw sal-aħħar, ġifieri naħseb il-ġixtimijiet ħadu punt li ħaqhom. Il-ħarsa li tal-editur qed nistenna risposta kbira. Il-ħarsa li taħt ta' draw ġust ma niżditlux l-editur ara kif Jiena lija kienet partita stregata kif jgħidu t-Taljani, led lasti, led gols imħassra, episodi kontroversjali, ġveri, ma nafxina efilli, dak illi mintera minna l-lobatana, efilli, naħseb konna naqra sfortunati. Marritek, kellkom 3 goset imħasrin, kolla kienu imħasrin. Iva. Imma it-tlieta li kien hemm xi wieħed minnhom tgħid tista' dak seta' kien go, jew kienu gows imħasrin. Kien hemm episodju kull minnhom li ter 50-50 li kien niftehmu l-gowl li tħassar għal fawl ta' Dumfries, jiena li naħseb li tista' kienet tajba. Supporters oħra tal-Inter qalu illi ma kienx. Volder dik kienet naqra dubjuża bħala qassar. Però Antonello, fuq dal-episodju inti qed tgħid tal-fawl ta' Dumfries fuq Teo Hernandez. Eżatt, jiena minuta, il-ballun kien sejjer barra u Dumfries letteralment ħareġ idu mbuttaħ. Le, dak mhux qed kontesta, jien kont inħassu. Supporters oħra tal-Inter
qalu li ma kellux jitħassar Volderi Le, imma tantu hekk eżempju speċjalment il-kapten ta' Inter Lautaro Martinez dak il-ħin qas protesta ġifieri qabel ma d-deċiżjoni. Vera kien hemm episodju illi naħseb kella tittieħed deċiżjoni differenti, iktar naħseb kien dak il-fawl ta' Thuram fuq Pavlovic. Ma naqbilx miegħek. Ħanejlek il-għala. Mela, waqt li Thuram kien ser jattakka, Pavlovic daħħal saqajh jisu minn bej saqaj Thuram biex jiklirja l-ballun. Ġifieri l-ewwel li ma mist il-ballun, issa mbagħad Thuram u mbagħad prova juża l-logħba tiegħu. Ġifieri l-ewwel għall-ballun, ma ġifieri ma kien hemm l-ebda intenzjoni ta' fawl. Ġifieri issa ovvjament kien hemm iktar mument, ikun hemm mumenti li forsi tgħid li kien penalti, però dak il-ħin ġifieri mill-ewwel Thuram qassajtu protesta jien issa ħila li wara tkellem, però dak il-ħin ħadd minn tal-Inter ma qal xejn. Ġifieri naħseb kienet deċiżjoni korretta, naħseb ma kienx hemm deċiżjoni arbitrarja ħżiena l-bieraħ. Naħseb ħanejtek l-opinjoni tiegħi. Naħseb Għallajtem li jmiss x'taħsbu? Iwi, Tagħti xi verdett inti Roberto, bħala bniedem neutrali bħali. Jina fimni, kienet logħba interessanti, bħalma jkun kull derbi. Fimni, ma naħsibx li riżultat ta' draw wieħed ġust, ħankun onest. Mhux biex nikkritika ġifieri biex ma tħassbux li għandi xi ħaġa kontra Konsejsa u għalkemm sieħbi Joseph. Baqa jgħid li huwa coach kbir u dal-affarijiet, però il-bieraħ għalija il-logħba tilef ir-rebħa meta ddeċieda li jaqleb 5 wara. Hemmhekk żbalja, hemmhekk naqbel l-iżbalja. Pressjoni kollha fuq il-plejers tiegħu biex iktar jaffiġa daħħal iż-żgħażagħ li ovvjament m'għandhomx l-esperjenza li għandhom plejers ta' Palleaw. Ta' fil-bidu tal-programm Roberto Dino, ġifieri hawnhekk żbalja. Hemmhekk kien żball strateġiku min-naħa ta' Konsejsaw. Dil-ħaġa kont nara meta Allegri kien mal-Juventus u meta jkun qed jirbaħ xejn l-aħħar kwarta jitfalek 5 wara biex jibni ħajt, forsi Allegri huwa aktar kapaċi fid-difiża minn Konsejsaw. Rajt, però jien dejjem tallimt li l-aqwa difiża hija l-attakk. U jekk titiżżomm riżultat, titiżżomm id-difiża avversarja taħt pressjoni. Mhux tal-lok għal wingbacks tal-Inter li bdew anke jattakkaw bis-center backs, fil-fatt center backs kurja. Ġej hemmhekk kien żball kbir ta' Konsejsaw. Però naħseb ifhimni. Mill-banda l-oħra, jiena ħanejlek, żball ieħor sa nerġa' biex nikkritika l-Konsejsaw ta'. Però plejer bħal Leaw fid-derbi anke ma jiflaħx jimxi ukoll ħallihem għax jiġbidlek żewġ plejers miegħu, il-preżenza tiegħu ukoll tagħmel ħsara meta tiġi taqalgħu u b'kull rispett iddaħħal żagħżugħ ta' 16-il sena. Le naqbel hemmhekk żbalja bl-ikra, u hemmhekk naqbel iżbalja ġifieri. Għax kważi skurja ġifieri, imma xorta inti l-preżenza tal-plejer l-istilla tat-tim titħallihem. Kieku qegħdin erba' b'xejn, nifhimha ħasserħu, imma daw wieħed b'xejn qegħdin. U daw juruk li coach. Mhux ta' dak il-livell, kull rispett. Bħalma mhux ta' dak il-livell motta. Jiena l-bieraħ ngħid ir-Rużarju bdejt x'inkonna wieħed b'xejn, x'insaffar għall-penalty tal-Empoli tgħix kemm fraħt. Għax it-tejja forsi llum inkeċċuh, imma l-bambin ma riġek. Però naqbel miegħek Roberto ġifieri nemmen il-bieraħ żbalja naqax nagħmel il-bit u li daħħal iż-żar, anke li daħħal il-Taraċċjano, jiena l-bieraħ sorry ma kontx nibdel naħseb jien. Però trid tgħid ħaġa oħra l-ewwel nett naħseb kulħadd jaf ġarat il-ġimgħa li telaq Morata u jidher illi saru l-akkwisti ta' Jimenez ġifieri attakkant ma kellux biex ibiddelu hekk ġifieri bil-fors kważi spiċċaw Abraham ma kienx fil-partita. U ħaġa oħra naħseb iżball li ġara kif ġie l-gowl tal-Inter kien minn żball ta' Jimenez ġifieri hemmhekk naħseb kellu jiklirja jien hemmhekk. Ġifieri. Ħa ngħidlek ġus, bħalma battilkom dil-ġimgħa. Jekk taqra dak l-artiklu, jagħtik rendi kont
Għalfejn il-Milan jinsabu fejn jinsabu. Żbalji strateġiċi li saru fis-sajf. Alright. Morata b'kull rispett. Morata laqqas dak mal-Juventus ma kienx jistilla. Aħseb warissa li ma nafx kemm għandu żmien. Plus il-problemi familjari li għandu sa reġa' rranġa mal-mara. Dawn l-affarijiet tqishom. Tqis kollox, speċjalment f'dak il-livell. Alright. U jiena nerġa' ngħid. Konsejsaw ma jibdiex l-istaġun mal-Milan li ġej. Ma jibdiex. Mark my word. Is-sejżi li ġej intom ħanna coach ġdid ikolkom. 100%. Ma nafx miegħek fuq di. Ma nafx ħal jiġri, però llum jidher li Milan għamlu l-akkwisti wkoll li għamlu Joe Felix u l-Bondo u Jimenez u Kyle Walker, ġifieri. Ħanajdlek l-akkwisti waħedhom ma ħajamlu xejn. Il-Juventus infaqna 300 miljun. 300 miljun infaqna l-Juventus u maħna nagħmlu xejn. Right, il-coach huwa l-aqwa kwist li jista' jkollok in-Napli bix-xejn qegħdin l-ewwel. Għalkemm issa Conte ħajibda bitrikki trakki għax ma ħadulu ġabu plejer li ramew il-Milan flok l-istilla li kellu fit-tim, jiġifieri Napli ħajkollhom l-inkwit issa. Kollox ħanejdlek l-Inter kollox bitzilla jiġihom, kollox bitzilla. Right, fejn mhux qed jilagħbu tajjeb għandhom l-ikbar rival tagħhom issa ħajkollu problemi interni. Issa tara. Mela, grazzi lilkom għall-interventi. In the meantime daħlunna xi kummenti tas-supporters ukoll fuq dak li għedna. Nsellem minn hawn l-Antwan Buġejja li qal imma l-VAR għalfejn qiegħdem. Mhux biex tintuża meta jkun hemm bżonn, speċjalment għall-affarijiet dubjużi li nqara waqt il-logħba. Jieni li tajt qalbi bil-VAR Antwan. Ismani, Karl, fuq dal-komment ta' Antwan l-ewwel qed naqbel il-VAR mhijiex tagħmel xogħla, ma nafx ma li ma tim is-simpatizzant Wan. M'għandix idea. U apparti minn hekk għandna kumment ieħor ta' Ruben De Bono. Il-Gazzetta Italjana kollha qalu li kien penalti favur l-Inter, imma tattikament il-Milan labu b'mod prudenti u ħadu punt. Fi żmien Pioli il-Milan dejjem kienu jħorġu għar-rebħa u dejjem spiċċaw ġew umiljati mill-Inter. Tattu xi kumment minn dawn, speċjalment inti Joseph. Nista' ngħid penalti. Mela. Jiena mhux ħanejt jekk kienx penalti jew ma kienx sewwa. Jien ħanejt x'qal Savicevic, il-ġenju li kien jilbes il-flok tal-Milan. Qal li kien penalti. Alright, dik biss ħanejt jien. Mela, fid-derbi rajna debut ta' żewġ plejers, wieħed nafu jiena li dan ma risponda Inter tiġa kien protagonista lija għax ta' assist li ġab minnu dro u intom kelkom il-playboy magri, il-Walker. Xi tgħidu li fuqhom it-tnejn, kif tarawhom li ħajrendu matul dal-istaġun? Please, Antonello tgħidix Zaleski plejer kbir għax għadu kif daħal ġie magħkom u ta' assistu skuljajtu. Għax nalaqgħulek il-mikrofonu, x'taħseb Roberto tgħini inti? Mela isma' ħan ikkummenta jien. Alright. Plejer li jneħħuh ir-Roma b'kull rispett lejk Karl ġifieri. Le, mhux xi plejer. Le, kif jista' jkun plejer kbir? Alright, ma jistax ikun da ovvjament ittieħed bħala replacement. Alright. Da għanna ġibu flokku kanan. U t-tini, fimni, da u t-timu għaddu un senjor ġokkatore, Federico De Marco, ġiveri naqreb. Pero Antonello, il-bieraħ De Marco ma kienx ċertamenti ġus. Zalek stinaħan tajjeb, għamel l-assist, sa' irridu naraw kem se jkompli minn hemm, fimni, aħna dan ġej għaddejdu miflok Bukanan li s-sellef l-Real, voldi għallu da buttajpi mis-sanaraw. Ifimni biex nejdu kollox Antonello, neħħejtu plejer li kważi qatt ma der fuq il-ground. U ġibtu plejer li forsi ħajrendina iktar. U għandu l-esperjenza tas-Serja. Eżatt. Jak, xtejdinna fuq Walker. Ifimni naħseb il-bieraħ naħseb id-defenda tajjeb ħafna, ġifieri ma naħsibx li tista' tmaqdolu l-prestazzjoni s'issa, ovvjament mhux ħanejlek li huwa xi kafu, però naħseb il-bieraħ xogħol u għamlu d-defenda ma kienx hemm min qabżu darba jekk tgħidli t-tort ta' minnu l-gowl ngħidlek it-tort first of all kien ta' Jimenez għax mis-supplierja u kien hemm min qal li t-tort kien gow ta' Walker, it-tort għalija kien ta' Terracciano
illa ħalla Zalewski waħdu. Ġifirina fuq Walker naħseb beda naħseb bl-aħjar mod li seta, id-defenda tajjeb ħafna ġifiri u ta' ġifiri passis tajbin ikkomunika ma' sħabu ġifiri huwa leader. Issa tittara minn issa l-qoddim x'ħajjiġi u tajjeb ukoll għadhom kemm ħarġet issa Milan ukoll qalqu il-Bondo tar-Roma u Benassier mal-Marsejl. Il-minħadu tar-Roma. Il-Bondo ta' Monza, sorry, mhix tar-Roma, il-Bondo tal-Monza, il-midfielder. Ma jimpurtax. Mela. Reinders jiftaħ l-iskor qabel il-mistrieħ. Taħseb hu kien l-aqwa plejer tal-Milan il-bieraħ? Ovvjament naħseb għamel ħafna xogħol u kien tajjeb, kienu tajbin ukoll Tomori u Pavlovic id-difensuri, onestament, iddisappuntan ħafna Abraham. Pero Reinders ifhimni għandu grinta, għandu ġirja, ġifieri dal-istaġun skuri 10 goals. Ġifieri dik waħda mill-problemi li hemm fit-tim ta' Milan li m'hemmx striker issa ħobbu li ħadu l-Jimenez li huwa ponta tal-Feyenoord. Ġifieri nemmen il dak ħajkun għajnuna, però naħseb iva Reinders naħseb on the whole tal-Milan kien naħseb li għamel l-iktar xogħol, ġifieri naħseb mill-Milan kien l-aqwa plejer. Mela, Roberto, faqqalna daqsxejn summary tal-logħba please. Bħala tattika, x'oġbok, x'moġbokx. Tiġettinna fuq Konsejsaw ġifieri, forsi tgħidilna xi ħaġa fuq l-Inter iktar waqt din nispjega. L-Inter ovvjament labu bis-sistema normali tagħhom. Però l-Inter ma naħsibx li huma it-tim li kienu fl-istaġun li għadda. Naqsu għandhom players li mhux qed irendu daqskemm rendew normalment u din ovvjament jew Inzaghi mhux qed isib is-soluzzjoni għaliha jew hemm xi ħaġa ħażina. Però xorta naħseb l-Inter kienu tim aħjar. Ovvjament qed iħossu n-nuqqas ta' ċertu gows min-naħa tal-strikers għalkemm Lautaro tal-aħħar bil-mod reġa' għal forma tiegħu, però ovvjament xorta jistennew iżjed minn għandu u l-fatt li ġabu draw fl-injury time minn difensur naħseb hija xhieda ta' kemm l-Inter qed isibuha diffiċli biex jiskurjaw. Jiena ifhimni l-Inter mhumiex xi tim mal-qalbi b'kull rispett lejn l-Interisti kollha. Però naħseb meta ma jkunx hemm Ċanaloglu fin-nofs l-Inter ibatu ħafna. U jiena tafu kif nitkellem, jiena kif naħsibha ngħidha, ġifieri jien ma nistax nifhem kif Inzaghi jibqa' jilgħab il-Mkhitaryan u ma jilgħabx il-Frattesi. Plejer li għandu età ħafna iżgħar minn Mkhitaryan, plejer li għandu potenzjal fl-linja tiegħi u mhux qed jisfruttah Inzaghi u kien friskju li jitilfu għax id-diċeriji li kien hemm matul dan ix-xahar li jrid jitlaq biex imur mar-Roma biex jilgħab regolari, jien għalija kieku telaq kienu jitilfu, kienu jagħmlu żball kbir l-Inter. Rajt, mhux qed immaqdar għall-Mkhitaryan ta' ġifieri għax huwa plejer li jrendi. Però inti taħseb ukoll in the long term. U Mkhitaryan għandu żmien. Rajt plus li naħseb s'issa l-Inter ġabu l-Lazlani, il-Zelinski, għadhom ma sabux dak il-plejer li kapaċi jirriplejsja il-Ċanaloglu meta dan ikun indispost. U juri kemm meta ma jkunx hemm dal-plejer, l-Inter jiġu tim normali. Il-Ċanaloglu huwa l-moħħ tal-magna tal-Inter. Neħħilhom lilu neħħejtilhom il-moħħ. Anka Barella ma jkunx istess plejer meta ma jkunx hemmu. Ġifieri l-Inter għandhom dik problema. U naħseb li t-timijiet li jilagħbu kontrihom jekk jaqtaw il-Ċanaloglu mill-logħba, ikollhom vantaġġ fuq l-Inter. Għax qed jiġu wisq dipendenti fuq dal-plejer, żball ieħor min-naħa tal-Milan li ħalla jitlaq b'xejn biex ngħidu kollox ukoll. Imma insomma. Jiena naqbel mal-qed tgħid Roberto fuq ħafna punti li tkellimt. Rigward Frattesi, jiena Frattesi plejer utli ħafna, nafu kemm mal-Italja jilgħab tajjeb ħafna u dejjem jiskurja. Inzaghi jara iktar bħala viċi Barella fil-fema
tiegħi inta mill-Viċi Ċalanoglu. Il-Viċi Ċalanoglu tal-Inter on paper jidher li huwa għażlani imma sfortunatament mhux qed irreni daqs kemm qed nistennew. Kollox ma kollox naqbel mal-punt jekk forsi tista' żid xi ħaġa jista' forsi jekk juża il-Frattesi bl-istess mod li jagħmel mal-Italja meta jilagħbu l-Barella u l-Frattesi f'daqqa biss jidher li Inzaghi kien ta' avanzata tiegħu għadu jagħmel ħafna f'Mkhitarjan. Antonello, jiena m'iniex ngħid li għandu jilgħab flok Ċalanoglu, Frattesi mhuwiex playmaker, Frattesi huwa box to box. Eżatt. Jiena għalhekk semmejt il-Mkhitarjan għalfejn għax Mkhitarjan għandu żmien. Ma Inzaghi għadu jagħmel fih. Ija, granti. Però jien naħseb li għandu jibda jaħseb ukoll biex jibbildja jekk ovvjament beħsibu jibqa' mal-Inter biex jibbildja s-season li ġej u ta' wara. Frattesi għadu plejer żgħar fl-età u jekk mhux ħajteħ ċans ħajaqridlu t-talent li għandu. Għalfejn mal-Italja jispikka Frattesi l-Ispurja. Jiġifieri dik tkun il-kapaċità wkoll tal-coach. Issa kapaċità oħra li jagħmel Inzaghi hija. Sajjeb ngħidu wkoll Roberto qabel ma nkomplu li Frattesi qed ikollu ċansijiet tiegħu wkoll. Iva, imma ħanejdlek Antonello. Però mhux biżejjed ta' Antonello, I'm sorry. Miegħek imma ismawni. Dal-punt ħanallaċċah ma' Juventus. Right. Player labtu llum titolari u terġa' tilagħbu 3 ġimgħat oħra qatt ma jista' jsib il-forma għax m'hemmx konsistenza. Inti hu minn Motta. Il-Douglas Luiz lagħbu logħba reġgħu tefgħu bil-qiegħda. Kif jista' jsib il-forma plejer? Right. Di pereżempju biex niddevja ftit di waħda mill-problemi li għandu Motta. X'inhi l-problema? Kull logħba starting line-up differenti. Dejjem. M'hemmx konsistenza. Right. M'hemmx konsistenza. U b'kull rispett jien pereżempju mhux ħandum. Mela ħadna fullback Portugiż. X'għamel? Le. Tefal Savona fuq ix-xellok u lab il-weja fullback. Mela għalfejn ħadu sorta. Għalfejn nefaq 12 miljun fuqu. Biex joqgħod isaħħan il-siġġu bil-qiegħda. Roberto ħansaqsik domanda sejra. Għale. Mela ħandu naqaf fuq it-tim tiegħi l-ewwel. Ħanejt xi ħaġa. Ewwel qed naqbel fuq li ta' Frattesi jiena nemmen man-nazzjonal dejjem rajt jispikka jien onestament nemmen illi kieku ċans nemmen li huwa livell ta' Barella. Jiġifieri għax kapaċi nemmen illi huwa. Issa first of all fuq li qed l-ewwel ta' Conceição jiena għalija kif dejjem qed coaches bħal Conceição u Amorim tal-United l-istaġun tagħhom ħibda minn hawn is-sur ġej. Jiġifieri daw daħlu f'dar imkisra. Ħanejtek, jiġifieri fawissu li ġej għalija jibda kollox, issa jekk fawissu li ġej jibda jmur ħażin u mbagħad hemmhekk nitkellmu motiv. Tux għalik ma naqbilx miegħek. Le, għandek kull dritt ma taqbilx miegħi. Anzi, Amorim huwa minn Conceição. Right. Għax Amorim għandu rasu imdaħla ġorramel jibqa' jilgħab bit-3-4-2 meta l-United mhumiex attrezzati għal dik il-formation u di qalaw stess. F'intervista smajtu jien għal jien m'iniex ħanbiddel il-filosofija tiegħi għax ġejt mal-United u dik turi kemm hu coach b'kull rispett injorant. Right. Għax inti tiddadatta s-sistema skont il-players li għandek inti. Skont id-daqqa tisfenu. Mela ġifieri Robert kemm nistaqsi di Karl minuta kollox. Ġifieri illum il-Milan akkwistaw il-Bondo u l-Joe Felix u l-Jimenez il-ġimgħa l-oħra Istakaj Walker diġà beda. Ġifieri inti flok semmejt li il-difensur Portugiż ma bdiex Motta sewwa. X'inhu? Il-difensur Portugiż Motta ma bdiex. Għadu laqqas la b'sekonda dak kemm Eżatt, ġifieri kieku inti flok Conceição kontra Roma l-Koppa Talja tibda mill-ewwel b'Jimenez attakkantu Joe Felix? Naqmela. Li għadhom ġejjin? Naqmela. Għaliex le. Isma' dawn mhux qed nitkellmu fuq players li labu fit-triqta. Daw professionals. Daw suppost jekk tgħidlu isma' jiena il-Joe Felix irridek wara l-punta jaf x'għandu jagħmel mhux jaf iqgħod jagħmlu lecture pass x'jrid jagħmel. Right, u jekk plejer ma ttieħx il-blob, mhux ħajdra. Da ma kienx qed jilgħab fejn kien, bil-qiegħda kien, mhux jilgħab irid biex isib il-forma jerġa'. U Jimenez, striker,
mhux jittieħed ċans ħajsib il-konfidenza jiskurja. Kemm ilu sentej jiskurja Jimenez issa jagħmel mal-Milan ma nafx. Imma ħanajdlek filli tilab fil-likol Angliż u filli tilab Serie A hemm qabża. Għalkemm is-Serie A m'għadux kif kien qabel, tihom ċans. Jilagħbu. Rajt, anke ħajdraw l-ambjent, ħajdraw l-atmosfera, ħajdraw il-ritmu tal-futbol Taljan, jidraw kollox. Da ma tgħidx plejer Taljan, jaf kollox, daw plejers li ġejjin minn kampjonat differenti. Per esempio, on paper, kif kont nilagħbu FIFA, tgħidli Joe Felix il-lustix akkwizdak, imma ħanajdlek dal-plejer tinsewx l-Atletico Madrid ċraw 120 miljun. No joke. U ma sewwiex kwart minnhom, kwart. Rajt jiġri mhux għax l-kemm jien nemmen li għandu potenzjal. Imma nemmen li dal-plejer jew mentalment mhux tajjeb. Għax qatt ma laħaq il-livell li kien mistenni minnu. Ma Chelsea ma tantx għamel dik il-ħittu. Ma ħadd ma għamel ħitt, ma ħadd. Mela, laħwa, jien xtaqt nagħti punt. Suppost kienet domanda l-penni li ma nixtieq ngħid ngħaddi u ħalli kommenta fuq għajjena. Kelli nagħti opinjoni tiegħi fuq id-derby, naħseb kuku kienet logħba puġilato, aw kienet boxing naħseb mill-ftit li rajt jien u mill-ftit li nifhem jien opinjoni tiegħi naħseb l-Inter kienu jelqu bil-punti. Imma il-lasti għalhekk qegħdin hemm pekkato u m'hemmx tagħmel, ġifieri ma naħseb il-Milan wera konsejsa u bir-rispett kollu kemm mhux xi coach ta' stoffa meta tefa' il-pressjoni kollha fuq speċjalment f'derby. Imma dak il-futbol. Mela, ħanaddilkom għall-aħħar domanda. Għalkemm ma semmejtunix imma ħanitkellem u ħanitpasta ftit bħala Ruman, aħna nafu lilkom itħaqa sur direttur bis-saħħa tagħna, bis-saħħa tad-dro. Mill-Ghost to Pentangiolino, all right? U ma nafx minn segwa l-logħba, ma jelli nista' ngħidilkom hija inħoss fl-opinjoni tiegħi aħna ġejna misruqin. Ġifieri għax nemmen li ir-Roma kellna nerħu bil-prestazzjoni li għamna dak huwa l-futbol sewwa. Kemm taħsbu li fit-93 minuta u fit-92 minuta naraw l-Inter iġibu dro u r-Roma jġibu dro. Mela, dan kien konfront interessanti wkoll tar-Roma li perswas ħajħalli impatt fuq il-kampjonat, x'taħsbu issa li dar-riżultat kemm ta' Roma u Napli. U fuq kollox id-derbi ta' Milan, taħsbu li ħajkollu xi eżotu fuq il-kampjonat, mela ħanimxu b'dil-ordni kronoloġika. Id-direttur, wara Magri u wara Roberto ħalli għal-inna biċċi rasa fuq il-kejk. Nibdew laħwa. Mela, minħabba l-fatt li l-ħin skada se-nżomm ħafna Għallik minn namrar, issa namr iktar tard, ejja. Daħseb Roberto. Naw, ma editing, ma l-ħafna editing li ta' program. Bat, kima etnetu pjaċin. Jiġifieri, konna ħanajtu ħaġa jiena wara dan id-dro, kif jibqgħu jġidu għandu fuq jekk l-Inter aħniex kapat minn ħdu l-iskudetto, raġuni hija di, il-kompetitur tagħna qiegħed jilgħab logħba fil-ġimgħa, l-Inter għalmenu saru l-fata Marzu rridu nilagħbu logħba kull 3 ijiem, inna ma nafx kemm jirnexxi nżommu l-istess ritmu sal-aħħar, nispera li nkun żbaljat u nispera li f'Mejju nkun qed niċċelebra l-iskudetto, imma kelli nagħti perċentwal 70 Inter, 30 Napoli. Għalissa Da żmien sena bħalissa kont tiġi qed waħħallu l-aħħar passat tal-karru. Eżatt, il-fatt bħal żmien sena bdejt ngħid ħanieħdu l-lejn Magri fuq il-lotta l-kwart posta naħseb tista' titkellem int. Fuq xi skużi? It-telli qarraba post. Ifhimni waħda. L-ewwel anke ġeni, isma' jiena qed nagħmilhom id-domandi, all-right, tagħmilniex dawn l-affarijiet. Le, jiena naħseb. Amra nurik, Magri, naraw x'ħanejdu fuq il-kampjonat, mbagħad għaddi wara. Le, jiena naħseb ifhimni waħda. Sissa minn mindu naħseb inbidel il-coach tal-Milan nemmen li l-plejers urijaw ħafna iktar grinta. Apparti kontra it-tinħaf kontra l-Juventus, hemmhekk ovvjament kontra l-Juventus fit-tinħaf naħseb ma nafx il-madoffi ġara. Però nemmen li grinta qegħdin iġibuha
Ġifieri u nemmen li kien hemm iktar l-offer dawwarna r-riżultati u naħseb kif nilogħbu ma' Cagliari, ġifieri naħseb fuq il-kampjonat s'issa jidher li forsi qbadna ritmu aħjar milli konna taħt Fonseca. Ġifieri jiena onestament għadna b'logħba inqas, ġifieri u jidher minn istejjer żball forsi kolġu intom s'issa ħajitlu 5 fil-Lig Taljan u Champions League. Jekk ovvjament tibqgħu sejrin fl-Ewropa. Ekku ġifieri naħseb illi dak ħajtina ċans nitlu fil-Champions League, però jiena naħseb illi l-akkwisti li għamilna nemmen li ħajjejnuna biex noqorbu u niġġieldu għarraba post. Fuq il-kampjonat l-istess Napli naħseb jidru iktar vantaġġjati peress li wkoll inqalgħu wkoll mill-Koppa Talja. Ġifieri bażikament hemm ukoll il-Koppa Talja, ġifieri Milan, Inter u anke Juventus ukoll qegħdin ukoll f'din il-kompetizzjoni. U plus li għalija Antonello naħseb jiena s'issa nemmen li Inter naħseb din hija l-iktar tazza li bħalissa huma favoriti li jerbħu hija l-Koppa Talja. U però rridu ngħidu ħaġa oħra l-insejna jaf ikollna 4 derbis oħra l-aħwata fil-Koppa Talja u fil-Champions League. Ġifieri jekk ma tkunx l-aħħar derbi di. Però jiena l-nista' ngħid tista' forsi. Ġifieri inti qed tgħid jalla terġa' tieħu derbis, s'issa għandek raġun, 2 minn 2. Tifhem li tliet 2 minn 2 ġifieri qasklifna derbis issa. Ġifieri jiena jew Pioli vera kien interist, jew ma nafx ġifieri. Però jiena nemmen illi onestament dak ara kulħadd jaf li Milan fl-attakk kienu batuti, Morata ma kienx akkwist neħħew il-Morata u issa poġġew il-Jimenez. Right back ġabu wieħed Emerson Royal li għalija qatt ma kien Blair u issa ġabu l-Kai Walker, fin-nofs ġabu l-Bonto u wkoll mal-attakk ġabu l-Joe Felix. Ġifieri bażikament ħalli ngħidha straight kif inħossha hekk jiġu irranġati il-ħmerijiet li ġew fis-sajf li għadda. Però rridu nsemmu oħra Antonello, il-bieraħ il-Milan ħassew in-noqqas ta' Fofana fin-nofs, Ġifieri nemmen illi naħseb li kien hemm Fofana nemmen ir-riżultat kien ikun storja oħra. Però jiena wkoll u jidher li wkoll ma nafx jekk Roberto jaqbilx miegħi illi l-Juventus b'Kolomwani sabu naħseb dak li kellhom jaslu skwadra attakkant. Issa kontra Napoli skur qed kbir u kontra Empoli skurja wkoll. Nittama li Jimenez huwa attakkant li ilu jiskurja nittama li fl-Italja jkompli l-vina tajba li kellu fl-Olanda. Min imissu fidejk Sur Roberto. Mela, le, ifimni, naħseb li daw iż-żewġ goals fl-aħħar ħinijiet tal-logħba mhux ħanejt ħajkunu turning point imma ħajkollhom effett fuq il-kumplament tal-kampjonat. Kieku r-riżultati baqgħu Napli jirbħu, Milan jirbħu, ovvjament naħseb imbagħad in-Napli kienu jħarbu ħażwiemel. Però ovvjament il-fortuna xi kultant tgħinek u meta tilbes il-flok blu bl-iswed naħseb dal-aħħar il-fortuna ma nafx imma msomma. Jien naħseb Kannella qed isir dal-flok. Issa, ħan iddevja ftit għax attakkajna naqra l-Milan u l-Inter, issa ħan attakka naqra l-Roma, l-sieħbi tar-Roma jinek ma jimpurtax qabel nagħlqu l-programm. Bħala supporter u analista l-futbol bilt ma' deċiżjoni ta' Ranieri l-bira li jħalli l-Dybala u l-Dobrik bil-qiegħda. Kif rajthom hekk le, onestament. Biss naħseb għax tgħidli wara mela kif rajthom bil-qiegħda ħsabt. Mhux seddejnilek, dik kienet ir-reazzjoni tiegħi. Biss naħseb imbagħad kif ġie l-andament u għall-barax finali li prepara Ranieri naħseb it proved. U hemmhekk juri li Ranieri huwa tal-livell ogħla aktar minn kont se jsaw. Jiġifieri ir-Roma l-bieraħ ukoll fl-opinjoni tiegħi naħseb kellna waħda mill-aħjar prestazzjonijiet u biċċi minn quddiem ngħid u iktar ma għaddi żmien iktar nikkonferma ġifieri kemm kien li mal-ewwel tneħħa l-coach Juric u ġib Ranieri, jiena nemmen li De Rossi qatt ma kellu jitneħħa. Imma mhux se noqogħdu nkantaw issa fuq il-mejjed, l-affarijiet ġiraw, ġie Juric ma qasejt li kien coach ħażin, ma ngħidx li kien coach ta' filosofija Roma. Mhuwiex ta' dak il-livell Juric. Ġifieri daħal wara De Rossi, dik kif daħal wara Mourinho,
Dak ir-Roma anka laqgħu issa nitkellgħu li ġew anka l-akkwisti li qed jagħmlu. Jiena nemmen li r-Roma kif ħanazzekkaw il-coach. U jiena nemmen li Allegri jiġi coach mar-Roma. Għalkemm hawn min qed jgħid forsi Ancelotti imma nemmen li Allegri jiġi coach jiena. Karl, domanda żgħira ħansaqsik, jista' jkun l-management tar-Roma għamel żball li flok ġab il-Juric seta' ġab ir-Ranjeri mal-ewwel? Ejja, żball. Daw affarijiet ifhimni li jiġru. Ħansaqsi mistoqsija qabel nagħlqu għax ħajskad il-ħin. Tinkwitax fidi l-ħin illum. Issek irid jinnamra wara, ħallih. ħafna li think x'nagħmel. Isma' ħansaqsi dil-mistoqsija biss, alright, qabel nagħlqu. Peress li Napoli neħħew l-aqwa plejer li għandhom li kellhom fl-iskwadra u ma ġabu l-ħadd. Taħsbu li jekk in-Napoli ma jirbux il-lig, Conte ħajwaħħal fil-President u jitlaq. Jiena naħseb knowing him naħseb 100% li jagħmelek. Ma nisfudi xejn. Kemm update oħra naqaf fuq transfer market li għadha kemm daħlet issa, Fagioli qiegħed viċin ħafna li jilaqgħod ma' Fiorentina u jidher li Sotil ħajnaqgħod mal-Milan. Mela, ħanħu kelma jien issa. L-ewwel grazzi Karl tal-mod impeccabbli kif mexxa d-diskussjoni. Grazzi wkoll Roberto u Joseph tal-interventi tagħhom illejla u grazzi wkoll lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, The Barber u Michael's Butcher nħeġġukom x'tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkunu qed intejnu lilna biex inkomplu ntellaw il-programmi ta' level bħalma qed intellaw ukoll. Infakkarkom ukoll li madwar sija oħra fil-lestu il-kampanju tal-editing. Dan il-programm kun disponibil fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx titlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu li għandna kontenut storiku li s-sorma jmurru kważi għal 5 snin. Il-ġimgħa d-dieħla botta u risposta probabbli ħajxanda fl-istess ħin li hu żgur u li l-programm se jkun irrekordjat u mhux live bħas-soltu. Raġuni hija li Zertem il-logħba Inter Fiorentina fl-istess ħin immaġina u tifhmuni wkoll li anke jien nkun rrid nara l-logħba tat-tim tiegħi bħal kulħadd. Biss nitlobkom issegwu l-paġna għal iżjed aġġornamenti li nista' nikkonfermalkom minn issa wara ħan niddiskutu il-POV Challenge League u wkoll il-logħbiet mit-tazzi Ewropej li jkunu ħajbdew fil-ġimgħa ta' wara. Anzi nfakru wkoll li hemm il-Koppa tal-Elef nofs il-ġimgħa. Eżattament ukoll suppost naħseb wejn Mikallef għandu jipprepara xi artiklu relevanti rigward daw iż-żewġ logħbiet. Mela, sakemm nerġgħu niltaqgħu sinjuri bħal ġimgħa jien Antonello Bella ma tfadalli xejn ningrazzjakom tal-lejla kontu magħna, il-lejl tajjeb u ħsieb. Notte. Ciao, thank you.